L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. L-isem tal-Missir, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nsellem il-daw kollha li qegħdin iseguna minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali u anki l-morda li qegħdin fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom. Dil-quddisa nagħmlu quddisa tal-Madonna fjum is-Sibt. U nitolbu l-Madonna ħalli ġġib il-paċi fid-dinja. U anki tieħu ħsieb il-daw kollha li għandhom bżonn talbuna biex nitolbu għalihom. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolbu Alla ta' kemm il-darba aħna nqasnieh. Int mallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int sultan ħanin tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ħanini afmana b'nedmin dajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-om qaddisa Alla b'lena tat-talb tagħha nintrefgħu minn żunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, fuq l-imħabba tal-aħwa m'għandniex għalfejn niktbulkom. Intom stess tallimtu mingħand Alla kif għandkom tħobbu lil xulxin u dan intom qegħdin tagħmluh mal-aħwa kollha li jinsabu fil-Maċedonja kollha. Inħeġġukom ħuti li tagħmlu aktar minn hekk. Ffittxu li tgħixu fil-kwiet. Kulħadd jagħmel li għandu jagħmel u taħdmu bidejkom kif ġaednilkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-emenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Ħajrijat il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jgħammar fiha. Ħajċabċbu xmajjar idejhom, il-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ, flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja.
Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal din il-parabola lid-dixxipli tiegħu. Għax dan bħal wieħed li kien se jsifer u sejjaħ il-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Il-wieħed tagħha 5 talenti, l-ieħor 2 u l-ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u siefer. Dak li ħal 5 talenti mar minnu fih ħaddimhom u qala 5 oħra. U hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħebba flus sidu. Wara ħafna sid dak il-qaddejja reġa' lura u beda jagħmel kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġieblu 5 talenti oħra. Qallu, Sinjur, 5 talenti ħallejt li fidejja, hawn nara, lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa, għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna, idħol fl-era ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li fidejja, hawn nara, lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa, għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna, idħol fl-era ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art, hawn nara, għandek dak li hu tiegħek. Qabeż is-Sinjur u qallu għaddej ħażin u għażżien. Kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Ħudulu mela t-talent batuh il-dak li għandu l-10 talenti, għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda jitfgħuh il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kelma sabiħa li għandna llum din il-parabola li permezz tagħha Ġesu wera il-dan is-sit li qassam il-ġid tiegħu qabel ma sifer. Il-wieħed tagħha 5 talenti, l-ieħor 2 u l-ieħor 1. Kulħadd skont kemm kien kapaċi jiflaħ. Kemm importanti din il-kelma. U dak li għamel li kellu 5 talenti jagħmel 5 oħra, dak li taħt 2 għamel 2 oħra u l-ieħor marjaħ bih. Permezz ta' din il-parabola, il-mulej qed jistedinna biex l-ewwel nett narfu it-talenti li hu tagħna. It-talenti, il-kapaċitajiet, l-opportunitajiet li offrinna. Dak li jistedinna għalih biex inħadmu dak li tagħna. U kemm jiena attenta għal dawn il-kapaċitajiet kemm naraf x'inhuma li huma x'kapaċitajiet tagħni u kemm qed inħaddimhom. U din hija l-mistoqsija li aħna rridu nagħmlu. Dak li l-mulej tagħni qiegħed napprezzah. Dak li l-mulej tagħni qiegħed inħaddmu mhux għalija
biex nikber jien, imma biex inħadmu għal ġid tal-oħrajn, għal ġid tal-komunità, illi nkompli nxerret il-kelma Alla permezz tiegħu, nkompli nkun xhud tal-istess verità li l-mulej se jaħli għaliha. U għandna ħafna opportunitajiet li nistgħu nagħmlu, dawk it-talenti tagħna, dawk il-kwalitajiet sbieħ li tagħna, dawk l-opportunitajiet fil-familja, fil-post tax-xogħol ma' dawk ta' madwarna, fil-qasam soċjali, fil-qasam tal-politika, fil-qasam ta' opportunitajiet li offrinna l-mulej. Aħna nistgħu nwasslu il-messaġġ, messaġġ ta' ferħ, messaġġ ta' tama biex permezz ta' dawn it-talenti, permezz ta' kapaċitajiet tiegħek jekk il-mulej tak id-don tal-kelma, permezz ta' kapaċitajiet tiegħek il-mulej tak id-don tal-erf, fit-tmexxija, fil-kapaċità li tgħin lill-oħrajn ħalli jarfu dak li hu l-verità, dak li hu t-tajjeb, dak li jgħin biex jikbru bħala bnedmin u bħala ansara. Il-mulej tagħna ħafna opportunitajiet. Aħna kemm użajna minnhom, kemm qed nużaw minnhom, kemm qed inħadmuhom. Dik hija l-mistoqsija li rridu nagħmlu. U għalhekk illum il-mulej jistedinna biex narfu dawn il-kapaċitajiet tagħna u nsibu dejjem mod ġdid kif inħadmuhom tajjeb. L-attitudni tagħna m'għandix tkun żgur bħal dik ta' dak li kellu talent wieħed. Dak beża u mar jaħbi dawn it-talenti. U hemmhekk tfisser li jien inkun qed naħli dik l-opportunità li tani l-mulej. Inkun qed naħli dak iċ-ċans li tani biex dak li għandi jien inħadmu. U għalhekk nitolbu ħafna l-mulej biex jgħinna ħalli dawn il-kapaċitajiet li tagħna, dawn il-kwalitajiet tajba li tagħna, aħna nħadmuhom tajjeb għal ġid tal-komunità u għal glorja ta' Alla. Alla jani li ħajjitna b'ħafna doni nitolbu biex jgħinna narfu nagħmlu użu tajjeb minnhom għal ġid tagħna u tal-oħrajn. Ngħidulu għalhekk fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej ibgħat fil-Knisja tiegħek nies li bil-kelma u bl-eżempju tagħhom iqanqlu l-iżvilupp tal-bniedem u n-nisrani tal-poplu tiegħek nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej ejn il-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu f'familja waħda huma u jagħtu valur l-għana blaqis ta' kull poplu u kultura nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej għati l-dawk kollha li qed ifittxu x-xogħol biex jirrealizzaw jindunaw dan id-dritt fundamentali tal-awtonomija u tad-dinjità ta' kull persuna nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. Mulej għallimna nilqgħu bl-imħabba lil kulħadd l-aktar lil dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. U nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom dak kollu li għandhom bżonn bħalissa u għall-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jaqaf magħhom nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej għamlilna l-ġid. O Alla, l-imħabba kbira tiegħek tagħmel kollox tajjeb nissel fina l-koll sentimenti ta' tama u fiduċja biex fl-impenji tagħna tal-ħajja ta' kuljum ifittxu li nagħmlu frott li jibqa' l dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima it-tifkira ta' ibnek. Għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa ta' sagrifiċċju sejrin nofrulek, aħna stess inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. U nfaħruk nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marja dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat id-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana ferruk ismewiet ma' s-serafin u qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom il-qanitolbuk it-tifkir tagħna waqt li bihima kollha intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art minnija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, direk min ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf li mħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostju l-Marti ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu il-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti bismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. U lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jasslim u l-għaqda li intrid fejn tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu Kristu, danu ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jtbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa tibnek, intajtna semm il-frott tal-fidwa, sebbaħna bil-milja ta' grazzja tiegħek u kattar dejjem fina l-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Spiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja bris il-poplu ta' Gaza.
Ta' kuljum, diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platta ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Bisem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma tabtana ħla sejma għafmana, glorja l-Missier l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma taltana ġesu li t-wiletarina u tikun bniedem bħanna. O ġesu tijaj għaffrinna d-nubitna, ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kollha u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. L-ewwel misterju minn tal-ferm tal-Anġu Gabriel ħabba sitna Marija kellha tkun Alla. Missierna li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikolli trid kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek mberkin fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna,
għalik jisma t-taltan ġesu li t-wiletani li tkun bnidem bħalna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubietna. Eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erruħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Tini misterju tal-fer, tisna Marija Marteżur qariba taħħa Sant Elizabetta. Missina li inti fismewiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikolli tritint kif fissemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria al-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-tattan il-ġesu li t-wiletani li tkun bnidem bħalna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubietna. Elisna minna tal-infern u l-ġenna l-erbuħ kolla u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Tilet misteru minn tal-fer ta' Sirtan Zgistu twilet fl-art ta' Betlem. Missirna li jinti bismewit jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikolli tritint kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marijo Malla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmiek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-intjomna li kisma tal-tan ġesu li t-wiletalina tkun bniedem bħanna. U ġesu tijaj għafrinna d-nubietna. Ejlisna minna tal-infern, u l-ġener l-erwih kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Però misteru tal-fem ta' Sna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom ġesu fit-tempju. Sirna li jinti bismewiti tqaddes ismek tiġi salt natek u li tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-għaddaħannix fit-tġrib izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tan ġesu li t-wiletalina tkun bniedem bħanna. U ġesu tijaj għaffinna d-nubietna, ejlisna minna tal-infern, u l-ġana l-erwih kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Fil-ħames misterju tal-fer, ta' Sna Marija u San Giuseppe tilfu l-ġesu, wara 3 tim sabi fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missiena li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi salt natek u li tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-għaddaħannix fit-tġrib izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbegħi frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbegħi frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbegħi frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħlewa ta' matana, slima lik, lilek najtu għax aħna trufnati li teva, lilek it-niedu aħna li nibku nofqu f'dani u t-tadmu. Ejja mela fukata tagħna dawwalejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina pija u ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smewiti tqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull trid kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnej miegħek imberkinti fost nisa mbegħi frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Tihom mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Istihom jiddifuhom. fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Benalla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu għaddisalla. ħenna lina, Ritam qazzalla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Malla. itlob Imqazza għalina, xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Ta' Kristu. itlob għalina, Il-Knisja. itlob għalina, Tal-ħniena. itlob għalina, Tal-grazzja talla. itlob għalina, Muxebba. itlob għalina, Mit-tama. itlob għalina, Liżjed safja. itlob għalina, Liżjed nadifa. itlob għalina, Muxebba. itlob għalina, Bla teba. itlob għalina, Li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Tal-ħaġef. itlob għalina, Tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Ta' min ħalaqna. itlob għalina, Ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok kniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mela tal-qdusija. itlob għalina, Tron ta' nerv. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Mara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Mara ta' kull grazzja. itlob għalina, Mara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' Rabta l-ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-midinbin. itlob għalina, Kien tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana l-amnista minnaj l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Għaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Għaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Għaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħenna lina, Tlob għalina għaddisom malla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek ma li għalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħfir u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, kunu meħlu simidu jgħatissa ngawdu l dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba l-San Mikil. San Mikil Arkanġlu dħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla bil-ħerqa
inti l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek l-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqadded Giuseppi kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Għandna l-grazzja li fil-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek ħadd nitolbuk li jmu l-mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Birek itlu glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.